L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Ħuti ewna narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixra din il-quddisa. Dawn ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fiti u bitek mulej ħares dejjem il-familja tiegħek u kun int l-għajnuna u l-qawwa tagħha. Għaxi m'għandix tama oħra li fil-grazzja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb tas-Slaten. F'dak iż-żmien, Salamun laqqa flimkien f'Ġerusalemm ix-xjūħ ta' Iżrael u l-kapijiet ta' tribujiet kollha u l-prinċpijiet tal-familji ta' wlied Iżrael biex l-arka tal-patt tal-mulej itellawha mill-belt ta' David, jiġifieri minn Sijon. Inġabru għalhekk madwar is-Sultan Salamun l-irġiel kollha ta' Iżrael. Kien ix-xahar ta' Etanim, is-seba' xahar tas-sena, u kien żmien il-festa. U ġew ix-xjūħ kollha ta' Iżrael u l-qassisin refgħu l-arka u ġarrew l-arka tal-mulej u t-tinda tal-laqgħa flimkien ma' kull ħaġa qaddisa fit-tinda. Ġarrewhom il-qassisin u l-Leviti. Is-Sultan Salamun u l-ġemgħa kollha ta' Iżrael miġbura madwaru qagħdu quddiem l-arka joffru sagrifiċċji ta' ngħaġ u baqar li ma kontx issib tarf tgħoddhom. Imbagħad il-qassisin waslu l-arka tal-patt tal-mulej f'posta ġo s-santwarju tat-Tempju, jiġifieri fil-post il-qaddis, u qegħduha taħt ġwinħajn il-kerubini, għax il-kerubini kellhom ġwinħajhom miftuħin fuq fejn tqiegħdet l-arka, hekk li l-kerubini kienu jagħtu huma stess wiċċ l-arka u l-lasti tagħha. Xejn ma kien hemm ġo l-arka li fiż-żewġ twavel tal-ġebel imqegħdin hemm minn Mose meta kien ħoreb. Dawk kienu twavel tal-patt li bih il-mulej imtrabat ma' wlied Iżrael huma ħerġin mill-art tal-Eġittu. X'ħin il-qassisin ħarġu mis-santwarju ta' barra, is-sħabant li imliet it-tempju tal-mulej u minħabba fiha il-qassisin ma setgħux ikomplu s-servizz tagħhom għax il-glorja tal-mulej kienet imliet it-tempju tal-mulej. Imbagħad Salamun qal: qiegħed il-mulej ix-xemx fis-smewwiet, imma hu rid jammar fid-dlam. Għalhekk jien bnejtlek dar fejn tagħmmar, post fejn toqgħod għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħar lill-Alla. Salm responsorjali. Qumu wejja mulej lejn il-mistrieħ tiegħek flimkien. Qumu wejja mulej lejn il-mistrieħ tiegħek. Araw, smajna bl-arka f'Efrata, sibnija fir-raba ta' ġar. Ħanidħlu fl-amara tiegħu, ninxteħtu quddiem il-mirfes ta' riġlejh. Flimkien, qumu wejja mulej lejn il-mistrieħ tiegħek. Qumu wejja.
Ġesu xandar l-Evanġelju tas-Saltna u fejjaq kull xorta ta' Mart u djufija fost il-poplu. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu d-dixxipli wara li qasmu għan-naħa l-oħra waslu l-art f'Ġenezzaret u rabtu id-dajsa max-xatt. Niżlu mid-dajsa u n-nies minnu ħarfuh u marru jiġru ma' dawk l-inħawi kollha u bdew iġorru il-morda fuq l-imtieraħ kull fejn kienu jisimgħu li qiegħed. Kull fejn kien jidħol firħula bliet jew kampanja kienu jqiegħdu l-morda fil-pjazzezz u jitolbuh iħallihom imissu mqar tar fil-mantar u dawk kollha li kienu jmissuh kienu jfiequ. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. San Mark fl-Evanġelju tiegħu kultant fi ftit kliem jiġbor il-ħidma kbira li kien qed jagħmel Ġesu man-nies. Fl-Evanġelju tal-lum naraw propju dan, fi ftit kliem ġabar il-ħidma ta' fejqan li Ġesu kien qed jagħmel fil-bliet, firħula, fil-kampanja, kullimkien. U tolqtok hawnhekk f'din is-silta il-popolarità ta' Ġesu. In-nies kulħadd ifittxu, kulħadd jinġabar madwaru. Imma Ġesu il-popolarità qatt ma uża għal gwadan tiegħu. Imma uża biex jaqdi lin-nies, biex jagħmel il-ġid, biex ikun ta' servizz għan-nies. X'naraw f'din is-silta hekk mod sabiħ ħafna ta' Ġesu illi jfejjaq. Ġesu huwa dak li jfejjaq. Aħna nsejħulu wkoll it-tabib tagħna ifejjaq ħafna nies fiżikament, imma Ġesu fejjaq anke ħafna nies minn ġewwa. Li naraw minn barra, naturalment f'ħafna rakkonti huwa dak il-fejqan fiżiku li kien jagħmel Ġesu u jagħmlu f'ħafna postijiet. Ma Ġesu fejjaq ħafna nies minn ġewwa, jiġifieri fil-qalb tagħhom u fir-relazzjonijiet tagħhom ukoll, b'mod illi setgħu igawdu mill-ġdid il-paċi f'qalbhom. U dan hu żgur li l-kol għandna bżonn li nitolbuh ifejjaqna. Jista' jkun mhux se nfiequ mill-mart fiżiku, imma minn ġewwa li tant ikonna bżonn Ġesu jfejjaqna u jgħinna f'qalbna u jgħinna fir-relazzjonijiet mal-oħrajn, imma speċjalment biex aħna ikonna il-paċi tiegħu. Jolqotna wkoll f'dan l-Evanġelju f'ħafna oħrajn kif Ġesu kien ifejjaq lil kulħadd, ma kienx jagħmel distinzjoni fil-fejqan tiegħu il-dan iva u l-dan huwa inqas importanti. Ma kienx jagħmel distinzjoni fil-fejqan bejn min għandu pożizzjoni fis-soċjetà imlaħħaq u min ta' ħajja ordinarja. Bejn iż-żgħir u l-kbir anke fl-età. Bejn min
u viċin u minnu l-bogħod. Bejn razza, dan tar-razza tiegħi u dak mhux jew dik mhix tar-razza tiegħi. Bejn raġel u mara. Bejn iż-ġejjin il-irħula, bliet, kampanja, ma kienx jagħmel distinzjoni għax għalih. Kull persuna hi importanti u jistma' lil kulħadd b'dinjità u jkun kif narawh ta' servizz għal kulħadd, għal kull min ġie qudiemu jew ġabuh qudiemu. Għandna messaġġ sabiħ ħafna tal-Evanġelju għalina l-ewwel nett biex aħna nitolbuh il-mulej ifejjaq lilna, speċjalment ifejqilna anki l-qalb tagħna ħankunu tassew fil-paċi tiegħu. Biex jallimna wkoll ikonna din l-istess stima u mħabba li kellu lejn kull persuna u minu imini. U biex ukoll nissieħbu miegħu f'dal-ministeru f'dil-ħidma ta' fejqan. Aw min qiegħed direttament hekk, ġifieri fejqan fiżiku pereżempju tant nies li jaħdmu fi qasam tas-saħħa fiżika jew mentali illi jistgħu jaqdu dan ix-xogħol nobbli li għandhom bl-istess spiritu ta' Ġesu. Imma anki aħna lkoll nistgħu nissieħbu fil-ħidma ta' fejqan ta' Ġesu anki b'affarijiet żgħar ordinarji ta' kuljum, b'kelma ta' inkoraġġiment, kelma li tfejjaq li tkun duwa għal ħaddieħor. Kelma li tfisser ġentilezza, li turi ġentilezza, tenerezza, imħabba. Nistgħu nissieħbu ma' Ġesu din il-ħidma ta' fejqan tiegħu. Jew nitolbuh illum, tolbuh biex fina iġib il-fejqan fil-paċi tagħna dejjem u nitolbuh jagħtina l-paċi fil-qalb tagħna u nitolbuh biex aħna wkoll inkunu bħalu naħdmu għal fejqan mimlin bimħabba u bil-tenerezza tiegħu u fina n-nies jaraw l-għoża u l-imħabba li kienu jaraw f'Ġesu. Irresqu issa it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kummulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli ix-xandar il-kelma tiegħek u il-kelma li tfejjaq tiegħek nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Ejna mulej biex aħna jkollna il-paċi fil-qalb tagħna, nitolbuk biex tfejjaqna f'qalbna fir-relazzjonijiet tagħna ħalli nkunu tassew fil-paċi tiegħek nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Għamel minna mulej strumenti tal-fejqan tiegħek mal-oħrajn nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk għal-morda kollha fid-djar tagħhom u fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. U nitolbuk ukoll għal dawk li irċevew xi riżultat ukoll negattiv biex tgħinhom ukoll f'dan mument diffiċli fil-ħajja tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk kollha li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa, tobba, infermiera, spiżjara, psikjatri u tant nies oħra fl-amministrazzjoni tas-saħħa biex jaqdu il-missjoni nobbli li għandhom bl-istess spiritu ta' Ġesu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li llum jiċċelebraw eluq sninhom biex inti tberikhom, tħarishom dejjem u żommhom fl-imħabba tiegħek. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqahom fi ħdanek u tagħti l-faraġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qatt talb li qed nagħmulek illum
u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk dan is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej Alla tagħna ntajtna dan il-frott tal-art maħluq minnek bħala għajnuna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għamel li minnu jsir għalina s-sagrament tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għaliex int bibnek il-għażiż bħal moġbok toħloq il-bniedem hekk ukoll fit-tiba tiegħek rid tiġġeddu. Għalhekk tassew jistħoqlok li l-lejaq kollha jaqduk, il-mifdin kollha jfaħruk u l-qaddisin tiegħek iberkuk għal-għenija. U aħna wkoll mal-anġli kollha tiegħek infaħruk ferħana u bla qiegħda intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-semawit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-semawit, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-għoda tas-semawit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam. Tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kullu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu,
Offrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni jorrotulek ħajra xoġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem. Imkien mal-Verġin Qazza u Malla Marija, ma' San Giusepp, ma' l-Apostol qaddisin kollha li jgħixu l-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. ħobsa ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la daħanniex fit-tiġrib, iżda mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-midja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati għaslim u laqda li jintrit fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti
u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla inti ridna nieħdu sem minn ħobża waħda u kanċi wieħed. Għatina li nkunu l-kol ħaġa waħda fi Kristu biex naħdmu ferħana s-salvazzjoni tad-dinja bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħar lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fid-dawl tal-Evanġelju tal-lum fejn rajna l-Ministeru ta' fejqan ta' Ġesu, illum nitolbu mod speċjali għal dawk kollha li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa biex il-mulej jagħtihom għajnuna ħalli jaqdu dan ix-xogħol nobbli tagħhom bl-istess spiritu ta' Ġesu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrenna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerer kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ. Meta l-Anġlu Gabriel ħabba lil Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missielna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-semak da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen.
Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijek imbirkinti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu offrenna dobietna ħarisna minna tal-infern, u ġenera kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżuli qariba tagħha Santa Elisabetta. Missilna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saħnatek, ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum ħaffrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmiek imbirkanti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmiek imbirkinti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmiek imbirkinti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmiek imbirkinti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmiek imbirkinti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmiek imbirkinti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmiek imbirkinti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmiek imbirkinti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmiek imbirkinti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmiek imbirkinti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu offrinna dobietna ħarisna minna tal-infern, u ġenera kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missilna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saħnatek, ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum ħaffrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmiek imbirkinti fost in-nisa mpierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen.
Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu offrina dobietna ħarisna minnat tal-infern. U ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma naffru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu offrina dobietna ħarisna minnat tal-infern. U ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 tim sabuh fit-Tempju jiddisputa mad-dutturi.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiedi satnatek. Ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum affrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imberka inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imberka inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imberka inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissimorina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarissa minnant tal-infern. U ġenerer kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela, Avukata tagħna, dawwa lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan at-trufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, opija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-ferma tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiedi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek imberka inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Ammen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna għalina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna għalina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza 17 bejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba.
Itlob għalina. Omni tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi drobiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi drobiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi drobiet tad-dinja. Ħenna għalina. Itlob għalina qaddisa Malla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Għattilinna għaddejja tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristus idna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħolalina fit-taqbida, kun int lajnuna tana kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlawa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, slima lik ħarris tal-fiddej u għarus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċa tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għaqlana l-grazzja ħnien u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turroccu, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misseru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rrekfitilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu. Imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek qalb qaddisa tiegħu. Imbierek id-dem mażiż tiegħu. Imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbierek l-kbira Alla Marija Santissima. Imbierek l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbierek it-tlug glorjuż tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uomm. Imbierek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha. Imbierek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.